Fil-jum tal-erba infetaħ ix-shelter tal-Lapsi, shelter ta' żmien it-tieni gwerra dinjija li jinsab f'San Ġiljan u llum il-ġurnata qiegħed fidejn il-kunsill tal-istess post. Il-Ġiljaniżi kienu ilhom jixtiequ li l-lokal tagħhom ikun bħal bliet u rħul oħra u jkollhom post fejn ikunu jistgħu jsiru attivitajiet kulturali u wirjiet. Wara li kienet saret talba lis segretarju parlamentari għall-ippjanar u simplifikazzjoni amministrattiva Michael Falzon, il-Kunsill ta' San Ġiljan ingħata ċans biex jiftaħ ix-shelter u jara jekk hux possibbli li jibqa' miftuħ. Il-Kunsill aċċetta x-shelter wara li kien stabbilit li huwa attrajenti biżżejjed għal skopijiet tal-istess Kunsill. Dan sar wara li saru l-ispezzjonijiet meħtieġa fix-shelter li jinsab ħdejn il-kappella tal-Lapsi fi triq Lapsi. Ix-xogħlijiet fix-shelter saru mill-istudjuż u riċerkatur tat-tieni gwerra dinjija Ġiljan Mikallef, mejjun minn Freddy Brinkatu John Aġus. Waqt l-inaugurazzjoni tax-shelter is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon awgura kull suċċess il-Kunsill ta' San Ġiljan u faħħar inizjattivi bħal dawn. Żied jgħid il-Gvern lest li jassisti f'inizjattivi oħra li dan il-Kunsill u kunsilli oħra jista' jkollhom fil-futur. Ix-shelter li għandu żewġ fetħiet kien wieħed nadif ħafna u l-ħitan tiegħu huma kkaratterizzati mill-kitbiet b'messaġġi u dati. Għal-ftuħ li ħabad ġurnata qabel is-70 anniversarju minn meta sar l-aħħar ħbit mill-ajru fuq Malta kienet mistiedna l-banda Spinola fil-waqt li kien preżenti wkoll is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo.